Glenn Karabott ta' 40 sena mill-Intarfa li jaħdem bħala surġent tal-Pulizija inżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat stupru fuq tfajla. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi John Spiteri u Michael Vella qalet kif fil-lejl bejn 16 u 17 ta' April li għadda tfajla għamlet rapport lill-Pulizija minħabba serqa fid-dar tagħha. Il-prosekuzzjoni żiedet tajt li allegatament l-akkużat stupra l tfajla meta mar jinvestiga il-każ waħdu. Fil-qorti intqal li huwa ġibed filmat tal-allegat stupru. Intqal ukoll li r-rapport tas-serqa ma daħalx fl-assa tal-Pulizija. Huwa ġie akkużat ukoll li għamel reat waqt li kien fuq xogħlu. Intqal ukoll kif l-allegat vittma qed tibża tmur f'dara. Glenn Karabott ilu jagħti s-servizz fil-korp tal-Pulizija għal dawn l-aħħar 18-il sena u kien stazzjonat fl-Assa tal-Qawra. Intqal ukoll li nfetħet inkjesta maġisterjali dwar dan il-każ. Id-difiża mmexxija mill-avukat Arter Arzoppardi talbet għal ħelsien mill-arrest bil-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba li l-akkużi huma gravi. Dr. Arter Arzoppardi qal li l-kawża għandha tinstema wara l-bibien magħluqa, iżda l-Maġistrat Gabriella Vella ċaħdet it-talba. Il-prosekuzzjoni talbet għal divjet fuq isem il-vittma u nnutat li l-akkużat u l-vittma ma jiġux minn xulxin. Il-qorti ordnat li jkun hemm divjet fuq isem il-vittma u Karabott ċaħat l-akkużi miġġuba kontrih.